Kif seta' isegwi l-poplu Malti u Awċi, il-Partit Nazzjonalista din is-sena għall-Festi tal-Indipendenza għażel it-tema nirnexxu l-kol flimkien. Nirnexxu l-kol flimkien għaliex huwa importanti li l-poplu Malti u Awċi ikun familja waħda fejn kulħadd jimxi l qudiem. Bħalissa matul dawn l-aħħar 3 snin tara diversi rapporti fil-gazzetti u fil-ġurnali milli min jirnexxi dak l-individwu, dik il-familja. Il-Partit Laburista sar il-partit tal-ftit, il-partit tal-klikka, il-partit tal-miljonarji. Il-Partit Nazzjonalista mhux dak it-tip ta' partit. Il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit tal-ħaddiem, il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit ta' min qed ibati u għalhekk huwa importanti li f'dawn il-Festi tal-Indipendenza il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jispjega kif is-soċjetà Maltija, il-familja Maltija u Awċija tista' tingħaqad ilkoll flimkien u kulħadd jirnexxi, kulħadd jilħaq il-milja u l-qofol ta' ħajtu u tal-karriera tiegħu. Bħalissa għaddejjin bil-preparamenti għall-Festi tal-Indipendenza din is-sena lura fuq il-fosos tal-Furjana, jiena nħeġġeġ il-poplu Malti u Awċi biex jingħaqad kif spjegajt fil-messaġġ biex nirnexxu l-kol flimkien f'dawn il-Festi tal-Indipendenza bejn 17 u 20 ta' Settembru fuq il-fosos tal-Furjana li jieħu l-qofol tagħhom bil-mass meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil nhar it-3 20 ta' Settembru kif spjegajt fuq il-fosos tal-Furjana.